Merħba għal din it-tieni video lezzjoni fejn se naraw kif nistgħu nistattijaw it-tastiera tal-Windows 7 biex inkunu nistgħu nużaw l-alfabet Malti fid-dokumenti. Anki jekk m'għandix tastiera li għandha l-ittri Maltin fuq it-tasti, jien xorta waħda nista' nuża l-alfabet Malti billi nissettja tastiera virtwali jew ipprogrammata fil-Windows. Mela, nerġgħu nidħlu fir-Region and Language Settings billi morru fuq l-Start button, Control Panel, Clock Language and Region u Region and Language. Issa minnaw immorru mill-ewwel fuq Keyboards and Languages u Change Keyboards. Hawnhekk nista' nara li fis-sezzjoni tal-Installed Services m'għandix keyboard Maltija, għandi biss l-English United States. Mela, nikklikja Add u mill-lista infittex il-Malti jew Maltese. Nikklikjaw fuq is-salib li hemm fuq ix-xelluk tal-Maltese Malta u naraw hawnhekk li għandna lista oħra. Nerġa' nikklikja fuq Keyboard u nsib hawnhekk li għandi mill-inqas żewġ keyboards, żewġ tastieri virtwali tal-Malti, waħda b'47 tast u l-oħra b'48 tast. M'hemmx differenza kbira bejn dawn iż-żewġ tastieri. Ġeneralment jekk għandek tastiera standard il-48 key tkun biżejjed. Fuq tastieri kemm xejn differenti jew fuq laptops jista' jkollok bżonn tuża tastiera tal-47 key. Id-differenza hi li t-tast tal-ittra Z fuq it-tastiera tal-48 key jinsab fit-tieni fil-liera minn isfel fuq ix-xelluk, eżatt wara x-Shift. Fuq it-tastiera tal-47 key din tinsab wara t-tast tal-ittra H jew taħta. Fil-każ tiegħi hawnhekk se nittikja iż-żewġ tasti ħalli jekk ikolli bżonn naqleb minn waħda għall-oħra inkun nista' nagħmel dan mingħajr ma jkolli nerġa' noqgħod nidħol f'dawn is-settings. Mela, nikklikja OK. Issa għandi il-lista nikklikja Apply. Issa li nista' nara l-lista tat-tastieri tal-Malti, nista' ndur fuq il-parti ta' fuq ta' din il-paġna fejn għandi Default Input Language. U nażel minn hemm it-tastiera li rrid. F'dan il-każ jiena ħanażel il-Maltese 48 key. Dan ifisser li meta nitfi u nerġa' nixgħel il-Windows, il-lingwa tat-tastiera se tkun issettjata awtomatikament għal dik tal-Malti u għat-tastiera ta' 48 tast. Nerġa' nikklikja Apply. Issa immur fuq it-tabella li jmiss hawnhekk, il-Language bar. Naċċerta ruħi li għandi Docked in the Taskbar mixewla. Din tkun mixewla u ġeneralment issiba t-tikjata. Din l-għażla tpoġġili l-buttuna tal-Language bar fit-taskbar hawn isfel kif qed naraw hawnhekk. Bħalissa qed turini għadha l-English United States. Dina nkun nista' iktar il-qudiem nirranġa naqleb il-lingwa minna mingħajr ma noqgħod nerġa' nidħol fis-settings. Mod aktar faċli huwa permezz tat-tastiera stess. Jekk imur fuq l-Advanced Key Settings hawnhekk sewwa, nista' nara li għandi il-Left Alt Shift bħala hotkeys bħala sequence hawnhekk biex inkun nista' naqleb jien minn lingwa għall-oħra biha. Jiġifieri jekk nafas l-Alt u Shift inkun nista' naqleb minn lingwa għall-oħra kif qegħdin taraw hawn isfel.
Jekk nerġa' mmur lura fil-language bar hawnhekk naraw ukoll li għandi show additional language bar icons in the taskbar nittikja jekk mhix diġà ttikjata ħalli nkunu nistgħu nużaw affarijiet oħra aktar il qudiem kif se naraw. Mela hawnhekk nista' nikklikja OK jien. Jekk naqleb għat-tast tal-Malti u ħanerġa' nuża il-keyboard għalhekk issa, ħanaraw li għandi wkoll din il-buttuna tat-tastiera żgħira hemmhekk. Minn hemm jiena nista' naqleb bejn tastiera oħra tal-Malti stess. Jiġifieri jekk ikolli bżonn naqleb għal 47 key minflok il-48 inkun nista' naqlibha minn hawn mingħajr ma jkun hemm għalfejn noqgħod immur fis-settings nerġa'. Mela, lesti mix-xogħol hawnhekk nistgħu nikklikjaw OK. Nerġgħu noħorġu mill-control panel. Nista' nikklikja fuq li għandna hawnhekk u nagħżel il-Maltese language issa u hemmhekk għandi kollox. Mela issa nistgħu nittajpjaw dokumenti bl-alfabet Malti. Fil-video li jmiss se naraw kif nistgħu nagħmlu dan.